Ai, che sì, bi. Ti spiego, lì ti dà una farietta. Dico, ma da me, anna ha mettati, li umma dal weekend, l'ashra o l'hadashta dicembre, il weekend a wara, sbatash o tmentashta dicembre, o leili il milet. Daw il-ġranet edin n-organizzaw attivitajiet speċjali marbutin mal-milet u sintendi palmaw ħafna attivitajiet ta' żmien, aħna qed noffru xi ħaġa kompletament differenti billi nħarsu lejn ix-xemsa u l-milet. Richard, spiegali, kif edin, kif jirnexxielkom tallaċċaw il-milet u x-xjenza? Interessanti, mela. Basikament edin nħarsu lej diversi workshop u shows li huma parti mill-offerta tagħna regolari tal-programmi. Biss it-tema għandu xi jaqsam mal-milet, pereżempju, għandna workshops li il-viżitaturi jridu jibbukjaw minn qabel u oħrajn li nsejħulhom drop-in, jiġifieri se jkun hemm affarijiet għaddejjin fis-swali tal-istibiti u għaddejjin il-ħin kollu, jiġifieri l-viżitaturi jgħaddu u jistgħu joqgħdu bil-qiegħda mal-istaff tagħna u jagħmlu diversi attivitajiet. Issa, pereżempju, nsemmi ftit mill-workshops li għandna Christmas Egg Drop Challenge. Jiġifieri hawnhekk għandek workshop fejn il-viżitaturi jridu jaraw billi jużaw affarijiet li għandhom xi jaqsmu mal-milied bħal il-karti li nużaw għar-rigali u materjali oħrajn biex jikkrijaw xi tip ta' vettura jew kontenitur li jistgħu il-bajda biex ma tinkisirx. Jiġifieri b'dak il-mod għandna wkoll Critical Santa, jiġifieri hawnhekk jidħol logical and critical thinking li huma importanti ħafna għal marbutin max-xjenza. Hawnhekk għandek workshop li huwa adattat għal żgħażagħ minn 16-il sena għal fuq. Mbagħad għandna Christmas trivia, tip ta' quiz li huwa tajjeb għall-familja kollha. Għandna wkoll noffru wkoll workshops li huma adattati għal tfal żgħar bejn sentejn u seba' snin u jesploraw il-candy li jintuża bħala tiżjin li ma' likwidi jista' jiġi dissolved. U jippruvaw daw id-diversi attivitajiet. Għandna wkoll science show tal-milet. Basikament, intom għandkom program pakjat ħafna għal-miliet li hija innovativa ħafna li x'tqareb ix-xjenza mal-miliet. Hija ħaġa li forsi ħafna minna laqas biss tagħdi minn moħħna. Ekku, għalhekk spjegatlek li xi ħaġa interessanti u differenti mill-attivitajiet tas-soltu. Mela, hemm xi ħinijiet estiżi għal dan l-attivitajiet? Fil-fatt importanti li l-enfasizza li l-ħinijiet tagħna se jkunu differenti mill-apparat tas-soltu, jiġifieri f'daw il-dati li semmejt se nkunu miftuħin bejn is-satej u nofs ta' wara nofsinhar sad-disa ta' filgħaxija f'dawk il-ħames tim, jiġifieri weekend li ġej, il-weekend ta' wara u lejliet il-miliet. Min jixtieq jiġi għal dawn l-attivitajiet jista' jibbukja online permezz tal-website tagħna esplora.org.mt. Kull ma titgħamel tidħol fl-events u tista' tara il-programm sħiħ jiena semmejt ftit mill-affarijiet għax għandna verament programm ippakjat. Ukoll ta' wieħed li jinnota li l-prezzijiet huma differenti għax is-struttura hija differenti. Jiġifieri it-tfal ta' taħt l-erba' snin huma b'xejn bħal huma dejjem. Però t-tfal ta' taħt it-tnax-il sena huma il-biljetti tagħhom huwa ta' 5 euro u l-adulti ta' 10 euro. Huma prezzijiet li jirriflettu wkoll għax dan huwa edukattiv ukollox le? Assolutament. Imma li għandek differenti hemm iżjed minn 10 items li tista' tagħmel u m'għandekx għal fejn tħallas xejn żejjed, jiġifieri tidħol u hemm ħafna attivitajiet għaddejjin mis-satej u nofs ta' wara nofsinhar sad-disa ta' filgħaxija. Rachel Blackburn, direttur ta' l-Esplora, grazzi ħafna tal-ħin tiegħek magħna, nappellaw in-nies morru l-Esplora dan il-weekend, il-weekend dawara, ovvjament lejli.